Intervistat fuq F-Living, il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista, Bernard Grech, qal li l-Prim Ministru tiddefendi lill Ministru Għal-Għawdex Clint Camilleri għax kienu li approva l-kontratt. Qal li jekk jinżel Camilleri, jinżel il-Prim Ministru. Mistoqsi dwar l-allegazzjonijiet li deputati tal-Oppożizzjoni jaħdmu mal-Gvern u ma jmorrux għax-xogħol, Dr. Grech qal li din hija l-istess allegazzjoni li l-Gvern imbotta fil-każ ta' Rozjenko Tajjar. Żied jgħid li l-Gvern huwa mitluf fil-problemi interni u mhux kapaċi jindirizza l-ħtiġijiet tal-poplu, fosthom fis-saħħa, fit-trasport u fl-edukazzjoni. Semma l-protesta mill-istudenti tal-MCAS u qal li ltaqa' u se jkompli jiltaqa' magħhom. Irrimarka li għall-edukaturi il-Gvern m'għandux flus, iżda sab biżżejjed tal-Mart l-eks Ministru Bartolo. Dr. Grech qal li l-poplu jinsab imxebba bil-ħniżrijiet tal-Gvern. Dwar l-ekonomija qal li l-unika pjan tal-Gvern huwa li jkabbar il-popolazzjoni u semma industri mibnija minn Gvern Nazzjonalista li qal għadhom irendu fosthom l-avjazzjoni. Qal ukoll li n-negozji għajjew bil-ħaddiema ġejjin u sejrin u jeħtieġu stabilità. Semma l-ħtieġa ta' turisti ta' kwalità li jnaqsu l-pis fuq l-infrastruttura u s-suq tax-xogħol u jrendu xorta waħda. Dwar it-taxxa n-negozji tenna l-weda li tinżel minn 35% għal 25%. Spjega wkoll li għall-kumpaniji li jinvestu fid-negozju it-taxxa fuq €9,000,000 terġa' tinżel għal 15%. Żied li l-Partit Nazzjonalista għandu pjana l-infrastruttura, l-enerġija u traffiku. Dwar it-traffiku qal li l-Partit Nazzjonalista jinsab determinati solvija varjetà ta' modi ta' trasport, teleworking u titjib fil-konnettività tal-baħar. Dwar il-kariga ta' Segretarju Ġenerali, Dr. Grech qal li l-pjani li kellu l-Partit Nazzjonalista qed jiġu riveduti fid-dawl tat-telfa ta' Karl Guder, iżda konferma li fil-mument opportun ikun hemm bidla. Mistoqsi jekk il-billboards politiċi fit-toroq u mhix żejda f'dan il-perjodu, il-Kap Nazzjonalista qal li l-Partit Nazzjonalista jinsab fi żbilanċ għaliex il-PBS jinsab maħkum u għalhekk jagħmel użu minn kull forma effettiva ta' komunikazzjoni. Wieħed li jekk ikun Prim Ministru se jkun liberu li jiddeċiedi, għal kontrarju tal-Prim Ministru li qal ma jistax jiddeċiedi minħabba il-patti mxajtan illi jagħmel.